Xi ħadd fottieni bil-fors. 1 cent kull ma kien hemm differenza. Xi ħadd fotta fit-tender u rrid il-pulizija tinvestiga. Issa Dan li jettejtu u serju ħafna. Għalli ma tender jettejt? l-FR 281069. Breakfast mal-Prim Ministru. Breakfast? Tara. Interessanti din. Jiena Graham, u għal dawk li forsi tilfu xi biċċa mill-episodji ta' qabel, għadni ġdid ma l-orżuni. Dħalt fil-korb bil li nagħmel il-ġid. Min qatt kellu jgħid li kelli nitqanna f'dawn it-tnejn. Għamont li flikol ma jagħmilx. U Felix, skansa faċendi kbir. Biex tifmuni u taraw kif mhux nesaġera, tridu taraw dakinhar li sar u l-mepa x'ġara. Xatrit kafe? Jinniħu għala ma d-dawna ta' jinżel. Gram, titwieħed hi. Le, grazzi ta' kemm ninħu kafe minna u għasin kun nista' norqod. Ejwa ħejt għana għawi għu. Inti bil-ħalib tieħdu? Ejwa bil-ħalib jena. Għaw, naħseb spiċċa l-ħalib jien. Kif iżda kun spiċċa niftħu borza l-bira? All right. Sibtu. Dan ħalib ma jizbuħx hi. Ġa! Xjala naħseb għamara. X'istennna għalja forsi urġenti ħasna ċakja ħna. Ejwa għarik, marri. Mil-mepa, tlaqna ejja ħamor, għaj, urġenti, tlaqna. Lest il-kafe. X'kafe, ejja ħamor, għaj, tlaqna, nista' nikon fil-karozza. All right. Sadat panik kollu. Ma nafx għalfejn, u għala kollox il-mepa daw, ifattu ta' nisbi li fattu naqalilom. Mela, ejja, ħasrajja. Oj, ma ħastax bart. Kif għanġu ġakketta? X'akketta ejja ħamor u tani noħsjan istennikom. Tet għandhom tori tal-mepa jħan il-ġenna, għal fi xiver, Għala għazak għammu għawi, għara ċi-sirena ta' ta' so inti. Għalli għazoj, għara ċi-sirena. Daqshekk huma defiċjenti dawn it-tnejn. U min qatt seta' jaħseb li jisraq lil-mepa. Tista' tgħidli xi beħsibek taqbad tistudja ent? Pa, x'taħseb li għandi nsir lan ikber? Bħalek? Jiena kieku, nippreferi kissir xi ħaġa oħra. Ix-xogħol tiegħi jofsi perikolus. Jiena tinsir avukat. Bomba, kieku niġi bżonnok żgur. Tajjeb, trid nagħmlu hekk. Tejn il-mittawru għamlu nixtif ftit lob tal-PlayStation. Mbagħad naqtaħħom lok mill-ewwel darba għadik bħala avukat. Mhux hekk ħanibqgħu, ejja kompli studja u l-istil homework. M'għadniex nagħmlu homework għax inkontra tfal li jaħdmu qabel ikollhom 16-il sena u jien bħala avukat inħoss li għandi niddefendi il-klijenti tiegħi. Ibni, ma nifilħekx. Aħseb warajn kemm niflaħ lilek. Istra l-boyfriend tal-Bobby veru jieħdejk pa. Ejva. Ara, il-William għalla qabbattu, il-mepa tixtieq tinformak li l-applikazzjoni tiegħek qed tiġi proċessata. Bravo l-Willy. L-ewwel pjaċir lest. Għandna pass ġewwa. Ta' x'inhu pa? Dak it-torri li ħajbqa' nfakkar għalih missierek. Taf ta' minnu l-ikbar torri għaw Malta? Ta' missierek. Naħseb il-boyfriend tal-mami u koll għandu xi wieħed. Ġilli sbaħħa tgħidlu tiegħek kbir mhux bħal tal-ex raġel tiegħek. Toqgħod taħseb Ernest, tajt x'ħajam lilna għax ngħidu kifini tal-mepa tal-fajl ma rnexxitilniex, ġifieri ma naħsebx li ħajmu ħafna gost bejna dajjen. Lili għallilkom biex niġi magħkom. Le għalli ejjew inti u l-fader. Tista' toqqafna jħabdili? Le, inti maħna fis-sewwa u fid-newwa. Flimkien aħna. Tajt ħajqot għanna. Ifimni jena dejjem les biex immur fejn il-mulej. Ma ħażin xejn mhux lest. Inti biġnun! Ke kavoli! X'inti tagħmel? Mela m'intix lest li tmur dej il-mulej. Ma mhux hekk ja ħasra jekk ħammut nixtieq immut sew, immut mod sabiħ. Mela u mod sabiħ u mod ikra. U ġej, qed nitkellem mal-fader. Użgur li hemm mod sabiħ ma eżempju għadu kif witt miċ-Ċandru dak. Miet mal-familja, kien jaf sodda, ngawdi minn kulħadd. Għaliex qed ngħidu jesar xatt li miet.
imma l-kaħuli. Xandru. X'intom Għadek il-logħba li għandna aħna jiena, Ugo, Salvo, xi kontant anke l-Pini, dak li qogħdu naraw mir-raħal minn ħajmut u għandna l-logħba ara ġejja l-mewt għalik. Issa jiena b'xandru, kull ma jonqosni jekk imut wenzu. Niġbor 300 euro, mhux ċajt. Ma kemm Monsignor, imma kif jiġukom daw il-lob fuqkom, qed tilabu fuq il-mejtin. Imma kif tagħmlu daw l-affarijiet? Biex hekk, 300 euro wkoll minn fuq dan il-mejtin. Bien, inti fuq mill-lat. Fuqna tlieta. Fuqna tlieta. Mela. Fuqna tlieta, x'li sejrin għand il-pipe. Chances huma li ma nix dak li għalinna, mela, joqtonna. Mela derba. Ron. Ma nemmix fil- Għamil ron fader isma' minni għax jisħedna. Ma nagħmlu hekk fil-favor ma nemmix. Nerba, Occhio mal-occhio, occhio mal-occhio nazzone, Pinocchione. Da xkien? Teġieċ ngħidlek hawnhekk farm se li joqtlu teġieċ jena. Miskina. Fader, it-tiġiġi morru il-ġenna. Nispera, ibni, kella inti fejn tmur. U da xkien serduk? Ta' raġel kien. Ojja, raġel ta' teġieċa ma serduk, fader. Hoj! Min hawn? Ħasab għajja ngħidu posta Rosario sa ma naslu, X'taħsbu nibdew tat-batija. Alla ta' nasbot ta' Ġesus bila uħmana. Gloria mill-Spiritu Santu kif kien biex s-sadja pal-deta dejjem amen. Ma trixtek, xafoxek? Ma nafx jien! Il-tefel tijek? Iva! Fejet? Ma nafx! Mela ġota sħadha f'takar. Da mhux menzu. Hekk, jisu. Ħammur nġib il-notebook. Le, du għamilċ. Se, ġil-Willi. Għara siħ bil-wili. Fader. All right. Skużani, daqqa tiġibkom għaw ma jek namel għaddar irrit noqgħod nimla l-banju u namlu ħafna ċaflis. U bat idoqgħodu nimsħu. Meta jgħid, nimsħu, ġifieri nimsaħ. Insomma, irġu għal-punt. Dak raġun ser. Fader. X'qed tagħmel baħna aħna? Willi, għalfet t-prova toqtol li l-ek nifsek. Vera għandek it-tini l-flus, imma bil-mod il-mod ta' t-tijomli. Mux bħal da. Il-mepa, ikkuntatjawni. Li l-fajl tijaj għalla jbirek, għax għalla maħna faderu. Smeċċa fil-wiċ. Fil-wiċ? Il-wiċ. Fil-wieċ. Fil-wiċ. Ġifieri, intom tellajtu l-fajl fil-wiċ. Aħna? Aħna, żgur li aħna tant aħna effiċjenti illi nagħmlu affarijiet u għasib u nafu l-ħinja, imma laqwa prosit boys għamilnija. U żgur, għax Aman malli kien daħal kien laqat il-fajs tal-mepa. U allura kien ġabhom fordu differenti. Kont insejtu. Ħnena minni! Fejn hu ibnek? Ma nafx! Ara, biex nirringrazzjakom tal-li għedajduni, biex nibdew nimlew il-majjan. Nimlew il-majjan, li xirit jgħid biha. U le fej ser moħħom. Il-wenzu. Ma ninsib. Ħammut! Dak żgur, imma jekk tgħidli fejn hu ibnek, forsi twot qabel. Ma nafx! Aħna ma ftemniex li kull darba li tagħmlu li pjeċi, inti konkojn tad-deb għal ġol karus. Evana, teħu waħda. Monejta mhux daqqa. Sorry, serħi l-vizzju dak. Thank you. Kemm minn raġel sew. Ta' xejn ġbir, issa kull ma joqos il-bord. Ara, jiddu nikkonvinċu l-bord biex jilqa l-applikazzjoni tiegħi. Evana ħaddikom ir-ritratti tal-membri tal-bord. Kemm tikkonvinċuhom? Ha, għandek dawn u daw biex konvinċjahom aktar. Jien ġa konvint kważi. Wenzu. Jien Ernesta. Wenzu. Tuba! Ernest da! Wenzu jasa fil-baska ħajmuklek. Il-strejna nsejtuhom, ħallejtu ħafna.
Miet naħseb. Yes! 300 euro! Xinu? Intom tal-knisja kollha l-istess moħħkom biex tqajmu n-nies mill-mewt bħal tal-Lazzru. Inti laqqas taf kemm inqalankwit fuq il-wirt wara qajmu l-Lazzru? Ara, ser ikun il-Prim Ministru Taljan, Ingliż, dak Franċiż, Olandiż u anka Ġermaniż. Issa, aħna rridu norganizzaw breakfast biex fih nistiednu l-Prim Ministru tagħna u flimkien jitħattu dwar id-daylight changes. Bla sens ta' veru din li rridu nċalqu l-ħin ta' mbagħad fix-xejn, fis-satej ta' filgħodu saħħa li kont ipparkjat l-aħħar darba wieħed sija extra parking paċevil fil-fatt din is-sena biżgur noħodillu lura ħanerġa' mmur fl-istess car park fejn kont ipparkjat u rajt tal-menu noħodillu dik is-sija meta nċalqu l-ħin. Għalhekk qegħdin nagħmlu dan is-summit. Nixtieq li nkunu aħna li għamilna din il-bidla, nkunu għamilna qalba storika. Tista l-menu tħabbat ta' jent mux taqbatu tidħol? Għaliex, mala kontu warwinin profitġujew. U xirieta ta' qalba minn ħajaqleb? Il-qalba tal-ħin. Tal-Muntiera? Muntiera x'inhi? Mux dik l-dura u tal-alloġ. Le, ser noħorġu tender. Dak, xi darba. Issa għaddu mużbu biskus minn du żewweġ ġirid dinalqu. Ma tiddikna ma liktarek l-nisa ħija. Tender, mux tinder. Ara, jina ser immur lem, għax għad nirritnik tal-parlament, għax il-lum pekjus. Pekos missieru da, mux jem pekos. Le, mux hekk. PQs, mux pekos. X'inhi di ta' Tinder? Tender, mux tinder. Bħal dan, ġifiri ġejjin Prim Ministri jiltaqgħu mal-Prim Ministru tagħna. U ħajkollhom bżonn sala u breakfast. U kemm jaħdulhom dan il-biċċa xogħol? Rib l-40,000. 40,000? Ħroġ li printaw dejja. Ma nistax. Għaliex? Għax l-ewwel il-gvern irid joħroġ it-tenders, imbagħad jitfu l-offerti bil-moħbi ta' min il-irħas jew il-biċċa xogħol. U kif ħankun naf li tiegħi l-irħas? Ma tistax tkun tfotti hekk. Where there's a Willy, there's a way. Għara ħamur nġib il-printout. Pini, dawn il-printouts tiegħek. Kemm il-kopja hemm? 2 naħseb. Waħda minnhom tiegħi. Ma kemm bin? Isma' Pini, kraxxa l-computer inti ma tafx iżżeggek xi ħaġa hux. Naf, użgur zekkek. Ismaħi, aħna ħanuħduħ dat-tender tal-breakfast, iva jew le, ħana laqa fil-kas. Isu fih lira u. Lejra sew, sur kappellan, Jien ma nistax nifhem fej se nagħmluh. Dat-tendere? Fil-Knisja? Isimaw, eretiku ta' eretiku inti ma nafx ta' jien ma nafx minn fej ġejja dir-rabbja kollha li għandek kuljum nitlob għalik il-Sant'Antnin biex forsi neħħilek dir-rabbja li għandek minn ġofik. Kollok, int, kollok għadda vera bniedem negattiv inti. Inti vera bniedem negattiv. Minn fuq li l-Willy qed jipprova jagħmel minn kollox biex iġib lira li l-parroċċa. Forsi għax nafu jien, Forsi għax naf li daħħalna f'xi waħda? Jien, feqad daħħadkom f'xi waħda jien. Mhux hekk karaħi ħammur il-mużew għasriet nkun nafu. Mor, forsi tagħmel xi ħaġa għal ġid. Eretiku. Negattiv. Issa, ħallih, il-dak, jitlaq lem. Jitlifni nili. Issa, kif ħanamlu? Ġifieri, x'taħseb ħandaħlu xi ħaġa fil-bowt? Fil-bowt. Tal-parroċċa, sur kappella, mhux hekk. Ma il-bowt u l-parroċċa dawk. Jinfdu, ifimni, fim? Pekkunen, sur kappellan. Mela, għandna bżonn sala. Tal-parroċċa, tajba? Mhux sala, tajba, sala għandna. Għandna bżonn xi ħadd illi isajjar il-breakfast. Dak, ħalli fidi għax jiena qabel bħalt qassis. Kelli takeaway. Vera ja. Mela. U x'kien? Tajlandiż. Vera? Mela. U x'kien jismu?
Tani. Dem xi ċajt sur kappella. Fejn kien? L-imsejda kien. Mela l-imsejda u mal-ewwel xita, ħereq kollox. Imma l-inqas ħadd kollox bl-insurance għax Alla jipprovdi. Dejjem hekk kien sur kappella. Mbagħad għandna bżonn interpretu. Interpretu? Interpretu x'inhu? Mhux dawa li jbidlu l-lingwi mill-lingwa. Interpretu. Interpretu. Bravo, għal-press li ġewwa interpretu, mhux out. Interpret, bravo sur kappella. Issa, Willy, mistoqsija oħra tajba, aħna kif ħankunu nafu li tagħna wara l-irħas? Daw, it-tenders jidħlu kollha, għandha l-mara tiegħi fl-uffiċċju tagħha. Sur kappellan, taf x'kienu jgħidu naftakana bejn mara u raġel miż-żewġin sigriti. Diki, bravo, Willy, vera tagħmel inti, inti vera tagħmel. Fejdi sur kappellan. Dik fidek. Mela, ħalli fejdi, jekk alla jrid nieħdu ħana t-tender. Tajjeb? Tajjeb, issa, ħajkonna garanzija li jkollna flus biżżejjed biex nixtru l-arblu. Jekk jiġu tajjeb t-tender? Ninduraw l-arblu sur kappellan. Where there's a Willy, there's a way. Berik nifader. Fuq di doppja mbirkek, kun imbirek ibni. Mowr. Nibda. Mela fil-kas taf x'nagħmlu nitolgħu l-erba' u dex taħseb. Naħseb hekk l-aħjar ħalli l-laħħu. Għaminaw il-raġel tal-prim indistru. Jana għalaħu. Aj, ma qalbi. Inti tagħmel min kollox to make up my day. Onorevoli, wasal id-driver. M'għandux għaġla. Isma' dan naqra artab ta' driver li sibna. Jgħatlek jasra. Dak ma jkunx jista' jaqleb il-gerijiet minħabba li għandu jitwata. Imma issa nalax nivventalu xina gadget. Tlaqna ħammurru. Mhux se ndum nofsija kollox. Dal-waqt nerġa' niġi lura. Jiena ħanibqgħu nistennik u lanqas biex ħaniċċala għala qalbi. Ara ma tmiss xejn, Promis, ħankun għal nofsija. Penny! Fejn huma dik tat-tenders? X'tenders? Mhux dak tal-breakfast, mhux illum jala dak. Iva, l-lum. U jitfaw ġu il-kaxa biex issa għall-ofsinar jinfetħu. Teħt fajtum? Għatli għax irrid niċċekkja tal-oħrajn biex nara kemm ħankun irħasu. Ma tistax dik tkun siġ il-lada u jkollha xej plastik aħmar u xi kultant dak tal-azzar hemm xejn. Ostja kemmi għolja di. Issa, di kienet l-irħas. Kienet, għax issa. Tal-kappella, għax tal-Willy. Ħatkun l-irħas. Willy, qed fotti! Ejja, Penny. Għassiġi. Rajt, ma rajt, smajt, ma smajt, xammejt, ma xammejt. Mela, Jomas Limited 37,000, Xavier Caterers 34,000 u l-parroċċa ta' Sant'Antnin. Aħna wil. 33,999 euro u 99 ċentesmu, 1 cent inqas minn Xavier. Jistajkum! Isma' ħiet inkollax ta' aħna għandna Sant'Antnin maħna dak bil-fors għanna grazzja. Għalankom għawel Ejja, nżommu l-kalma, please. Jien sejjarant il-pulizija. Kif jista' jkun kombinazzjoni 1 cent inqas? Ara nitlaq xaffarijiet daw. Ismani Will, vera ta' daqxej kombinazzjoni kbira, da kif jista' jkun? Sur Kappella, dejjem ngħidlek, where there's a Willy, there's a way. If you like pina coladas and getting caught in the rain, if you're not into
Win, intom il-livon. Kif qed tara dak il-libsa? Sot, pulita. Pulita ħafna wkoll. Ġifieri, intom x'tarawha? Hemm qaċta. Intu rajt meni, jem għaxta bħala għedu nestanzi. Jena vera, mux nara għaxta. Nisma wila jgħamurru għax aħna għanna konsenja kbira baked beans għal breakfast laqna. Ġifieri, jien biss qed nara libsa hekk. Xi ħadd fottini, bil-fors. 1 cent kull ma kien hemm differenza. Xi ħadd fotta fit-tender u rrid il-pulizija tinvestiga. Issa Dan li għattejt ser jissimu. Ġifieri inti għattejt li kien hemm id-babis fit-tender. Ħalli fidejna, issa ninvestigaw aħna. Min ħadu t-tender? il-parroċċa ta' Sant'Antnin. Il-parroċċa ta' Sant'Antnin, ċert minn dan li għattejt. Iva, il-kappellan rebħu t-tender. Ara, ħalli fidejna, issa ninvestigaw aħna, tajjeb, fidejna, aħna nkellmuk. Grazzi, saħħa. Felix, Eman, kellna xi każijiet fejn jikkonċernaw il-parroċċa ta' Sant'Antnin? Naħseb hemm ta' xi ħaġa fil-fajsa ġieli smajtu dak parroċċa ta' Sant'Antnin. U kien hemm l-indunajt li fil-parroċċa ta' Sant'Antnin kienu qed iseħħu ħwejjeġ suspettużi. Nirsaq li l-artan ħanati mawġi. Sur Kappella, peress li l-event tijak, ħanaddu kollox miegħek. Bħala kif ħanpoġġiju mat il-mara nitfaħa fin-nofs tirrappreżenta lil-Malta x'taħseb. Umbagħad għad nitfa' Taljani u l-Ingliż ħdej xulxin. X'nitfa' Taljani u l-Ingliż ħdej xulxin? Jaqbdu li fuq il-futbol, jirranġawna. Don't naqra l-baked beans, hi. Taħseb, ma naħluwix. Ta' vera, sur Kappella. Jepo. U x'tettihom fil-platt iktar? Namellhom salzett minn roża. Wieħed? Wieħed. Bajda. Waħda. Iva. U peress li ħajkun hawn iċ-Ċiniża titfalhom daqsxejn felfel għax dak iħobbuh jaħraq. Tiżaġerax sur Kappellani, lex neżaġera daqgħu l-pini. Mara, ħa, isu muxu, ħa. Ux vera, pin ma jaħrax. U reaction. Tila suqiet, man. Xtħawat ħieni. Ejna, Xkalli ċada bil-kafejja. Sorry. Mela, ejja. Ma jħassrax bort. Oj, ma dak kafe. Ta' ġaketta, għandek ta' Muxira kalli suq. Mux s-sokkid. Daj, konna xurda s-suqta. Jien, konna naqtlu jawa. Vera! Il-handbrake, mux jinżel, ħabba l-headphone sada. La, ma jina bdil. Serena, għek. Enta. U jħat ma jkun jaf issa, ma darriċ.